Ir-residenti tal-Musta jixraqilhom kunsill viċin tagħhom, kunsill bi pjan u kunsill lira li huma verament viċin in-nies. Dan kien is-sentiment espress f'konferenza tal-aħbarijiet li saret mix-Shadow Minister għall-Akkomodazzjoni Soċjali Ivan Bartolo flimkien mal-President tal-Kulleġġ Kunsillieri Lokali tal-Partit Nazzjonalista Charles Bonello. Id-Deputat Nazzjonalista Ivan Bartolo spjega kif l-interess tal-Partit Nazzjonalista u l-kandidati kollha tiegħu għall-Kunsill Lokali tal-Mosta u għall-ġid tar-residenti Mostin. Huwa spjega li l-investiment għandu jsir b'konsultazzjoni mar-residenti, filwaqt li għandu jsir risk assessment u health and safety assessment tal-proġetti li jsiru. Kien hawn li għamel referenza għal proġett ta' riġenerazzjoni tal-pjazza, proġett li baqa' qatt ma kellu approvazzjoni, tant li lanqas il-fondi għadhom ma ingħataw. Dan apparti il-fatt li l-Kunsill tħalla b'dejn ta' xejn anqas minn 200,000 euro. Fid-dawl ta' dan kollu Ivan Bartolo enfasizza li l-Kunsill Nazzjonalista fil-Mosta se jkun wieħed li dejjem iżomm dialogu mar-residenti. Rridu nkunu kunsill b'qalb li tħabbat mar-residenti tagħna li nimxu flimkien dawn il-5 snin li ġejjin u għalhekk nerġa' nenfasizza illi għandna tim formidabbli, għandna tim li ħsibu fil-Mostin. Ħsibu mhux fl-interessi personali tiegħu. Charles Bonello min-naħa tiegħu spjega li l-lokalità tal-Mosta hemm bżonn nippjanar fit-tul speċjalment dwar it-traffiku, in-nuqqas ta' spazji miftuħa, il-ħsejjes kontinwi ta' makkinarju u t-tniġġis tal-arja fost l-oħrajn. Huwa spjega l-viżjoni tal-Kunsill Lokali Mosti b'maġġoranza nazzjonalista, kunsill li se jkun qed iwettaq studju għall-immaniġġjar tat traffiku, jindirizza l-iżvilupp bla rażan, in-nuqqas ta' parkeġġ, il-bżonn ta' żieda ta' charging points għal karozzi elettriċi u r-ritorn tal-inizjattiva Mosta Solidali sabiex il-Kunsill jerġa' jkun post miftuħ għal dawk kollha illi tant huma fil-bżonn fis-soċjetà. Charles Bonello enfasizza l-importanza assoluta li dawk li għadhom ma ġabrux il-vot tagħhom jagħmlu dan fil-waqt li nhar is-Sibt imorru jivvutaw lil kandidati kollha tal-Partit Nazzjonalista. Jekk għadek ma ġbarx il-vot, inti minn fejn inti mill-liema lokalità inti. Għandek ċansa għada biex tmur tiġbor il-vot tiegħek u nhar is-Sibt li ġej tipparteċipa f'dan l-eżerċizzju elettorali demokratiku fejn tesprimi ruħek bil-vot tiegħek kemm fl-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali kif ukoll fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Għaliex il-vot tiegħek jiswa. Xejn Riolo għal Net News.